fit tletxur inġabar skart organiku da' skem inġabar f-sena sħiħa sena l-ohra. Dan l-Prim-Ministru Joseph Muscat waqt konferenza nazjonali dwar il-tindif e kif saħaq dwar l-importanza ta' iktar arfin u kuxjenza fil-separazzjoni tal-iskart. Fil-fat il-Prim-Ministru saħaq dwar l impenta tal-gvern fafur l-ambjent u l ndafa U għalli saret xidma għawija biex il-direttorat ta' tindif li sa' sabas nenilu kien direttorat għet jispicċa, jissa jħaddem 500 persona li jaħdmu fuq barra u jnatfu l-pajis għalli b'kollox din is-sena ġiet allokata somma rekord ta' 13 miljun euro għall-istess direttorat. Spiegaw kol kif dax il miljun euro ġew allokati għat-tindif ta' toroq f'pajzna u miljun euro għal tindif f'żoni urbani. Madan kollu sostna l-istruttura trid torganizza roħa iżjed bekk il-Prim Ministru saħaq għal iktar riformi sabiex jiġu iċċentralizzati s-servizzi kollha ta' tindif. Il-Prim-Ministru tkellem ukoll dwar is-sens ta' arfien dwar l-ambjent fost iż-żaħ Maltin u għawċin u kif dan huwa importanti sabiex nassiguraw ġenerazzjonijiet futuri li jħarsu l-ambjent. Waqt id-diskors tiegħu l-Prim Ministru talab ukoll la min-naħa tal-Kunsilli Lokali u l kontratturi sabiex jonoraw il-kuntratti li firmaw bejniethom biex bjekk tiġi evitata inkonvenjenza bħal skart mhux miġbur fit-toroq Maltin u għawċin. Intant waqt l-istess konferenza, wa Juan News tkellem mad-direttur tad-diviżjoni tat-tindif Ramon Degwara dwar il-ħidma taħħa matul dawn l-aħħar snin. Mo news njus u għast għar li f'dawn l snin nġabru ma' l ta' skart mormi illegalment. L-istatistika tu l-snin, pratikament minnaħa minna bis, inġabru ma' l taskart ta' li huwa kollu r illegali. Ovjament, għedin n-naraw kif n sawdin din il-problema u koll. U għatkellem koll dwar l-investimenti li għamlet t-taqsima sabiex tkun t istatwata ta' li għamlet b'tan suċess minn du t-waqfet. Zidna il-makkinarju fid sabiex naħna nafru iktar zidna ħajt fejn juħat jiddisponi min l-skart iġri infaqna l ta' euro f tal ta' l li t fil-pjatets, fl rħula ta' għana, enna ħafna konsilju lokali f-dan sens konna l ewwel ħanajdu għak entita' il-li introduċejna għax fil-pajis. Dwar dan tkellem ukoll il-Ministru għall-Gvern Lokali Owen Bonici e kif stqar li hemm bżonn jiżdiedu l-frekwenzi u s-servizzi minħabba l domanda għas-servizzi tat-tindif dejjem qiegħda tiżdied. Intant is-Segretarji Parlamentari Deo De Battista u Silvio Parnis irringrazzjaw lil kulħadd tal-kontribut tagħhom fl ħarsnin snin sabiex iż-żamma tal-indafa tal-pajjiż tkun l possibbli idħol fuq one.com.mt u emmek tista tara l-programmi kollha li xandru fuq 1 permezz ta' one play.